Lisa Gauci r-rebbieħa tal-5 staġun ta' X Factor Malta Back to Win. Il-moment ta' tħabbira wasal fit-tmiem finali diretta fuq TVM, illi offrit produzzjoni spettakolari u kompetizzjoni qawwija b'atmosfera ta' stennija sal-aħħar sekonda. Bir-rebħa tagħha Lisa Gauci mhux biss ġiet inkurunata rebbieħa tal-edizzjoni Back to Win, iżda rebħet ukoll il-premju ta' 50,000 euro. Fil-finali ta' X Factor Malta, il-finalisti kellhom jinterpretaw 3 kanzunetti. L-għażla ta' Lisa Gauci waqgħet fuq All I Ask, Dream On u duett ta' Falling ma' rebbieħ tat-tielet staġun ta' X Factor Malta Ryan Healy. Isn't that the way? Everybody's got their dues to pay. Yeah, I know, nobody knows. Flimkien ma' rebbieħa, il-palk tal-finali laqgħu koll il-Miguel, Jasmine u Amelia. 3 artisti li tul il-kompetizzjoni kollha wrew identità distinta u konsistenza fil-prestazzjonijiet tagħhom. Il-pubbliku kellu rwol ċentrali hekk kif ir-rebbieħa ntażlet b'votazzjoni diretta. L-edizzjoni Back to Win ġabet lura talenti magħrufa mill-pubbliku u offrit livell artistiku għoli tul l-istaġun kollu. U għal darb'oħra konfermat ir-rwol ta' X Factor Malta bħala pjattaforma ewlenija l-iżvilupp ta' talent lokali.